Quddiem l-imħallef Aron Farrugia ngħata bidu għal dak li jissejjaħ ġurien fejn il-ġurati jridu jiddeċidu jekk Ġermaniż ta' 33 sena kienx fi stat ta' problemi mentali meta fix-xitwa tas-sena l-oħra allegatament ikkommetta hold-up f'ħanut tal-frott u l-ħaxix f'Taslima. Oliver Crotchet qed jgħid li fil-25 ta' frar tas-sena l-oħra meta kien sar il-hold-up għad-dannu ta' Gerald's Fruit and Vegetables fi triq il-Kresh kien fi stat ta' ġenn u għaldaqstant m'għandux jgħaddi ġuri jew xi proċeduri oħra dwar dan il-każ. Meta tressaq il-qorti huwa kien ġimix li seraq l-ammont ta' 3,000 euro u anke uża l-pepper spray waqt li kommetta r-reat. Il-prosekuzzjoni f'dan il-każ hija mmexxija mill-ispetturi Colin Sheldon, Fabian Flery u Leiden Zammit. Min-naħa tal-Avukat Ġenerali l-prosekuzzjoni qed titmexxa mill-Avukat Angel Vella. Crotchet li għalih qed jidhru l-avukati Dustin Camilleri u Ezekiel Psajla qed jiffaċċja ġurija mhux biex tiġġudikah fuq il-mertu tal-każ iżda dwar il-qagħda mentali tiegħu dak iż-żmien. Bħalissa huwa jinsab bil-libertà proviżorja iżda l-Isptar Monte Carmeli bħala parti mill-kundizzjonijiet imposti fuqu. Fil-ġurien iridu jiġdu wkoll psikjatri u persuni konnessjoni mal-każ legalment il-kwistjoni jekk persuna hijiex fi stat ta' ġenn jew le mhijiex kwistjoni medika, psikoloġika jew psikjatrika. Hija kwistjoni legali, fil-fatt ġenn mhuwiex terminu mediku jew psikjatriku. L-esperti jinħatru sabiex jassistu lill-ġurija biex tasal għad-deċiżjoni.